L-aġenda tal-migrazzjoni tal-Unjoni Ewropea issa trid tkun akkumpanjata mir-rieda politika ta' 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Tom l-iktar kawt il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali fisser li l-Gvern Malti se janalizza b'reqqa l-elementi differenti tal-aġenda. Huwa pass fid-direzzjoni tajba, huwa tajjeb li l-Unjoni Ewropea jkollha politika komuni fuq l-immigrazzjoni, huwa tajjeb li anke l-Unjoni Ewropea jkollha il-pjan tagħha bħala Unjoni dwar l-immigrazzjoni. U dawn huma punti li wieħed irid japprezzhom. Hemm imbagħad aspetti ta' natura politika fis-sens li jidher li hemm impenn politiku minn numru ta' stati membri. Naturalment aħna nixtiequ li dal-impenn politiku jibqa' u li kull pajjiż jibqa' kommiti tad-dikjarazzjonijiet li saru, speċjalment meta kellna anki traċedji anke reċenti fil-Baħar Mediterran. Jekk wieħed kellu jislet pożittiv minn din l-aġenda huwa l-fatt li sa fl-aħħar l-immigrazzjoni reġgħet qiegħda fuq nett tal-aġenda Ewropea. Però xi kontroversi ma jonqsux. Fost l-iktar punti kontroversjali f'dak propost mill-Kummissjoni Ewropea hemm dawk li jifirxu l-pis tal-isfida tal-immigrazzjoni. Fosthom ir-risistemazzjoni ta' immigranti minn pajjiż taħt pressjoni bħal mill-Italja bħalissa għal pajjiżi oħra. Hemm ukoll is-sistema ta' rilokazzjoni li tipprovdi għal 20,000 persuna maħruba minn pajjiża li jittieħdu f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan skont formula li taqsam il-pis u li biha Malta tieħu inqas minn 140. Jekk se jkun hemm pajjiżi li se jibqgħu barra minnha, jiena ngħid li kull pajjiż imbagħad irid jikkonsidra l-pożizzjoni tiegħu u dik hija parti anke mix-xogħol li aħna rridu nagħmlu anke bħala Ministeru li nikkonsidraw dawn l-options kollha. Mistoqsi dwar il-possibilità ta' attakk fuq it-traffikanti, il-Ministru Abela qal li Malta tagħti sema sakemm ikun hemm mandat internazzjonali u għamela ċara li min-naħa ta' Malta qatt ma tkellmet dwar semm militari. Il-Libja tibqa' kruċjali. Aħna bħala pajjiż lesti li nagħtu s-sem tagħna biex inkunu ta' appoġġ għall-azzjonijiet li jistgħu jittieħdu. Fattur importanti u ewlieni huwa l-pajjiż Libjan. Naturalment aħna maħniex kuntenti bil-instabilità politika li teżisti fil-Libja huwa fl-interess ta' kulħadd u ngħid jien anke tagħna bħala pajjiż anke mill-aspett ekonomiku li l-Libja jkun pajjiż stabbli. Intant l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi laqgħet bi pjaċir il-proposta tal-Kummissjoni u qalet li dan huwa pass mistenni l quddiem. Mizzi żiedet li din l-aġenda hija pass ieħor li ser tagħti l-opportunità biex finalment jinstab il-bilanċ ġust li tgħin biex tagħmel il-politika ta' migrazzjoni Ewropea komuni issir realtà. Mizzi saħqet kif il-Kummissjoni għandha tkun iktar ċara f'xi aspetti bħal meta titkellem fuq l-influss massiv ta' immigranti.